u jisejjaħli int missieri u Alla tiegħi fortizza u salvazzjoni tiegħi. Kien b'dan il-kliem li l-Arċisqof Charles Cicluna għażel jsawwar l-omelija tiegħu fil-konċelebrazzjoni ta' tberik ta' żjud f'ħamis ix-xirka mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Induru lejn Alla u b'sens ta' fiduċja ngħidulu int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Għax dan it-talba u din id-dialogu u din il-konsapevolezza radikali tinġabar fit-talba li għallimna San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Monsinjur Cicluna tkellem dwar il-kompassjoni tal-mulej u din l-istess kompassjoni jeħtieġ li l-popli fid-dinja jiruha fl-atteġġjament tagħhom. L-Arċisqof ħareġ ukoll lejn il-messaġġ tal-Papa Franġisku u enfasizza l-fatt li l-ferħ tal-Knisja huwa l-Evanġelju. Jitkellem dwar il-ħelsien, il-bxara tajba, id-dawl, is-sena tal-grazzja. Il-Papa Franġisku tana frażi għażiża li hemm bżonn nixtarruha u ngħixuha. Il-ferħ tal-Knisja hija li tħabbar l-Evanġelju, li tevanġelizza. U stqar li biex il-Knisja tiġġedded tassew jeħtieġ li f'qalbna ikonna il-ferħ ta' veru. Nifmu li bil-passjoni ħarxa tiegħu il-mulej iġedded kollox. Ara se nagħmel kollox ġdid, se nġedded kollox. Illum il-Knisja tibda tiġġedded. Imma biex tiġġedded tassew, irid ikollna u jrid ikollha fil-qalb tagħha dak il-ferħ li ġej mill-għarfien. James Aronellu, Net News.